Ir-rivista tal-ivvjaġġar Connoisseur Circle poġġiet lil Malta fl-ewwel post bħala destinazzjoni mill-aqwa fl-Ewropa. Ir-rivista li miktuba bil-Ġermaniż u meqjusa ta' livell għoli tqis lil Malta bħala destinazzjoni tal-ogħla klassi għat-turisti li jħobbu il-kultura u ċertu rikkezzi. Fis-sqarrija l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu qalet kif din ir-rivista rrikonoxxiet lil Gżejjer Maltin joffru esperjenza ta' vjaġġar mill-aqwa tal-ogħla livell fil-qalba tal-Mediterran. Tant li tat lil Malta l-premju bl-isem ta' Connoisseur Circle Hospitality Award għall-2022. Dan il-premju meqjus bħala wieħed mill-aqwa premji li wieħed jista' jikseb fl-industrija lussuża tat-turiżmu. F'kummenti mal-istqarrija l-kap eżekuttiv tal-MTA Carlo Micallef għal kif dan ir-rikonoxximent huwa importanti wara xhur turbulenti li esperjenzat l-industrija tul il-pandemija. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo qal kif is-suq Ġermaniż huwa wieħed ta' importanza kbira l-industrija tat-turiżmu Maltija u dan il-Gvern se jiżgura li l-konnettività bejn iż-żewġ pajjiżi tibqa' b'saħħitha.